nilqa' magħna fl-istudio lill-Dr. Elix Kalaxxone, grazzi ħafna tal inaqqat magħna. Grazzi lilek li net live tit mhux tas-soltu. Ekku, da xejn differenti. Ġili kont ħafna drabi net live imma naturalment hija dimensjoni differenti. Ekku, qabel ma nibdew il-diskursata tagħna, aħna ħejjejna feature qasir biex inkunu nafu ftit iktar. Ekku, ħanikxufulek ftit affarijiet. Ħa naraw dan il-feature biex imbagħad nkunu nistgħu nibdew ukoll intervista ma' Elix Kalaxxone. Elix Kalaxxone għandu 55 sena, twilet il-Belt Valletta u jgħix ħallija. Miżewweġ lil Mejen u għandhom 3 tfal, Marija, Veronika u John. Joħob jaqra, il-mużika u jsegwi il-futbol. L-aktar kanzunetti li toġbu hija My Back Pages ta' Bob Dylan, il-platt favorit tal-Jetelle Bolognese u d-destinazzjoni favorita għas-safar l-Italja. Ekku, dak huwa profil li aħna qegħdin nagħmlu bħala introduzzjoni għal kull kandidat li qed jikkontesta din l-elezzjoni. Elix, fl-aħħar aħna saqsejnik biex tagħtina sentenza xi jfisser għalik il-Partit Nazzjonalista u dak li rajna fil-fatt ħanaqrah għaliex forsi kienet ftit twila u dak li jkun ma jkunx laħaqra. Inta tinna il-Partit Nazzjonalista huwa dak il-partit li qiegħed l-iżvilupp sħiħ tal-bniedem fiċ-ċentru tal-politika tiegħu u li kien minn dejjem fil-qalba tal-aktar żviluppi importanti fl-istorja ta' pajjiżna. Żviluppi li markaw lil Malta u Għawdex u li gawdew il-frott tagħhom mis-sirijietna il-bieraħ. Ingawdu l-frott tagħhom aħna lkoll illum u li jibqgħu jgawdu l-frott tagħhom u li jidnada. Fissrinna ftit iżviluppa ftit iktar fuq da. Lisa, waħseb li forsi mhux li jirrifletti wkoll il-formazzjoni politika tiegħi. Jiena il-formazzjoni politika tiegħi ħatta fil-waqt li d-dar kellna dejjem diskussjoni minn konna żgħar, dejjem kellna diskussjoni miftuħa. Però formazzjoni propja politika ħatta fi snin li kont student l-iktar. Nitkellmu lejn l-aħħar ta' snin 70, 79 sa 86 kont l-università fi żminijiet diffiċli ħafna, fi żminijiet fejn illi kollok partit politiku li jitkellem u jkollu l-kuraġġ li jitkellem u jgħid jiena qiegħed biex inqiegħed l-iżvilupp sħiħ tal-bniedem fiċ-ċentru tal-politika għalina kienet tfisser ħafna. Għaliex kien żmien fejn ħadd ieħor kien qed imur fuq sistema prattikament kważi komunista fejn kollox kien importanti li kollox huwa importanti biss jekk inti taħdem għall-istat u fejn l-istat kien preżenza qawwija ħafna fl-ekonomija, fil-ħajja tan-nies. Il-Partit Nazzjonalista kontra dak il-kurrent u għaliex it-twemmin huwa bażat fuq l-individwu u l-valur tal-individwu. Għas dak it-twemmin għadu ħaj u għadu applikabli sal-lum. Però dak iż-żmien għalina kienet sejħa. Ġifieri aħna meta bħala studenti li niġġieldu għad-drittijiet tal-bniedem, li niġġieldu għad-drittijiet ta' min għaliex ma kienx parti minn dal-makkinarju tal-istat kien ibati u kien jaqla fuq rasu, għalina kienet tfisser ħafna. U dik il-passjoni li jiena kelli bħala student matul iż-żmien immaturat u dik il-passjoni saret l-impenn politiku li għandi llum. Però fil-waqt li maturat minn passjoni ta' ġuvni, ta' student, illum hija l-maturità ta' politiku, però l-ispirazzjoni għadha hemm. Il-valuri tal-Partit Nazzjonalista, il-prinċipi tal-Partit Nazzjonalista, il-mod kif il-partit qiegħed dejjem l-individwu fiċ-ċentru tiegħu. U dan kien l-immarka l-gvernijiet nazzjonalisti. Aħna li dejjem mxejna illi l-ekonomija, per eżempju l-ekonomija tal-pajjiż, tħaddimha b'mod fejn min jiflaħ, min jimraħ, min hu kapaċi, l-aċċent fuq l-ekonomija, fuq l-edukazzjoni, fuq l-iżvilupp. Tagħmlu l-gvern qiegħed hemm mhux biex jiddeffess, mhux biex jindaħal, qabel kien jiddeffess mod. Illum ngħid jien ideffess subajh, ġifieri again dak il-preżenza tal-gvern, però l-gvern qiegħed hemm biex lilek joħloq qafas madwarek. Fejn inti jekk inti kapaċi fl-edukazzjoni timraħ, int min int, it-tifel ta' min int u t-tifla ta' min int ma tagħmel l-ebda differenza. Timraħ, mexxi l-qudiem. Anke fl-ekonomija, anke fin-negozju. Inti kapaċi minn ħanut wieħed kapaċi tagħmel 2 u 3, il-gvern għandu jkun hemm biex jimbuttak il-qudiem biex jagħmellek faċli li tissir. Fl-istess ħin
Għaliex qed nitkellmu fuq l-individwu kollu u minnu inkluż dak l-individwu li m'għandux l-istess opportunitajiet fil-ħajja, jew anke m'għandux l-istess kapaċitajiet, il-gvern irid ikun hemm, again, mhux biex jindaħal jew biex jiddeffessu bajħ bħallum, imma qiegħed hemm biex iwieżen il-min jista' jkun jinqabad u joqgħod lura. Dan huwa wkoll dinja tissarraf ukoll filosofija ekonomika. Il-mod kif inti tassigura illi fil-waqt li minnu kapaċi jitla jiġri u jalla jiġri u jibqa' dej. Però fl-istess ħin min mhuwiex għal raġuni x'inhi, inti għandek l-obbligu li qiegħed hemm biex twiżnu wkoll. Din hija mhix il-filosofija, din hija l-ħajja tal-Partit Nazzjonalista dejjem qegħdnija kemm konna fil-gvern qegħdnija fil-prattika u llum fl-oppożizzjoni iffaċċjati sa minn gvern illi jirraġuna ftit differenti, inti m'għandekx l-eċċessi forsi tal-antik li konna narawhom, il-vjolenza, ċertu vjolenza ddiet, il-mod iktar il-vjolenza mod kif il-gvern kien preżenza qawwija fil-ħajja ta' kulħadd, kull fejn tara jidħol fil-korpi, jidħol anke fil-negozji. Illum hija aktar fina s-sitwazzjoni. Illum għandek gvern li qiegħed preżenti, ħafna affarijiet qiegħed preżenti f'forum koroħ, però qiegħed hemm u l-ekonomija mixel quddiem. Però llum iktar importanti minn qatt qabel jinħtieġ li l-partit jerġa' mhux imur lura ta' l-espressjoni Ingliża id-draw zone, jerġa' jiġbed mill-line minn dik line tal-għana li għandu l-partit, tal-prinċipi tal-valuri tiegħu, tal-mod kif dejjem akkosta kollox ġab l-individwu l-qudiem. Biex aħna nkunu propju tarka ta' dawk li llum f'ekonomija li sejra tajba f'ħafna aspetti, però mhux tajba għal ħafna u ħafna nies, il-partit jinħtieġ li għal darba oħra ikun hemm bħala realtà fil-ħajja tan-nies. U din naħseb hija wkoll forsi nitlu fiha iktar il-qudiem, imma hija wkoll viżjoni partikolari għal mod kif il-partit għandu jħares is-snin li ġejjin ukoll fil-pajjiż. Mhijiex kwistjoni u forsi żbaljajna f'ċertu żmien fejn aħna ħsibna li hija kwistjoni tal-partit qiegħed hemm biex jagħti xi messaġġ jew biex jagħti direzzjoni jew biex iwassal politika partikolari. U n-nies qegħdin hawn biex naraw minnhom kemm jifhmu ma jifhmux, kemm jaċċettaw ma jaċċettawx. Mhix dik. Irridu naslu għal dak li kellna qabel. Irridu naslu fejn il-partit u l-poplu jsiru ħaġa waħda. U l-Partit Nazzjonalista jsir mill-ġdid realtà mhux dak il-partit hemm barra li qed jitkellem jew qed jagħti l-politika jew jipprova jaħseb forsi aħna aħjar minn ħadd ieħor u nipprova nagħtu direzzjoni b'ċertu mod. Imma qabel xejn irridu naħdmu biex mill-ġdid ir-realtà tal-partit u r-realtà tan-nies hemm barra jsiru ħaġa waħda b'mod li l-partit isir mill-ġdid realtà ta' kuljum fil-ħajja tan-nies, fil-loqsma kollha tas-soċjetà, fil-istrejta kollha tas-soċjetà, dik hija l-viżjoni li għadha fil-qalba wkoll tal-attiviżmu politiku tiegħi. Fil-fatt biex inkompli fuq dak li qed inti, allura x'taħseb illi kien il-messaġġ prinċipali tal-poplu fl-aħħar elezzjoni ġenerali? Lisa, il-messaġġ naħseb propju kien dan, li kien hemm distakk. Kien hemm distakk, sa bil-volontà tajba, għax rajna s-sinjali ħażin, għax ma rafniex ċertu tibdil fis-soċjetà Maltija, ċertu tibdil, għax anki dik anke l-kelma ta' tibdil fis-soċjetà Maltija xi kultant nużaw issa xi ħaġa hekk. Imma il-mod kif jaħsbu n-nies. Il-mod kif in-nies jaslu biex jagħmlu ħsieb tagħhom biex jiddeċiedu x'inhu iktar importanti u x'inhu inqas importanti, xi wassal in-nies biex jieħdu deċiżjonijiet minn dawk l-ikbar li jieħdu forsi toħodhom darba darbtejn f'ħajtek għal dawk ta' kuljum. Xi wassal in-nies biex jieħdu deċiżjoni X u mhux Y? Xi influenza lin-nies fid-deċiżjoni tagħhom? Aw huwa ċar li inti meta tifhem jiena qabel ma nifhem l-aġir tiegħek u qabel ma inti tifhem l-aġir tiegħi għaliex jien naġixxi b'ċertu mod u mhux mod ieħor, tittara wkoll dak li jista' jinfluwenzani lili, għax dak li jista' jinfluwenzani jew ma jinfluwenzanix iwassal jew ma jwassalx biex jiena nimxi nieħu deċiżjoni mod jew mod ieħor, inkluż id-deċiżjoni fejn nivvota f'elezzjoni. Għalhekk illum għandna sitwazzjoni fejn forsi anke min kien tradizzjonalment jivvota b'ċertu mod, illum bej għax l-użanzi tbidlu,
biex kien hemm ċertu maturità politika iktar. Bellu għax in-nies jaħsbuha differenti minn dak li aħna naħsbu, jew naħsbu li għandu jkun il-każ. Illum tittara l-influenzi, illum hemm differenzi fil-patterns, fil-mod kif jgħixu n-nies, fil-mod kif anke nies irabbu tfal tagħhom, fil-mod kif iż-żgħażagħ tal-lum jinfluwenzaw ruhom x'għandhom jagħmlu u ma jagħmlux. Jiġifieri hemmhekk qegħdin nitkellmu fuq il-kapaċità li taqra forsi s-sinjali ta' żminijiet, forsi taqra dak li hu madwarek, xi kultant ma nindunawx li hu taħt imnieħerna. ċertu tibdil li qed isir. L-ewwel messaġġ naħseb issa elezzjoni, żewġ elezzjonijiet fil-fatt, għalkemm jien nemmen ukoll li fil-waqt li d-distak baqa' l-istess, ir-raġuni għaliex in-nies ivvotaw fit-13 hija differenti mill-mod kif ivvotaw fis-17. U għalkemm in-numru huwa l-istess, x'jagħmel dak in-numru n-nies huma differenti, hemm raġunijiet waħda wara l-oħra. Però l-iktar ħaġa importanti li aħna b'xi mod, f'xi mument fil-mixja tagħna ma ndunajniex li kien hemm d-distak. U minn partit li konna ħaġa waħda fil-ħajja ta' tant nies, fil-ħajja tal-familja tagħhom, konna parti integrali mill-ħajja tal-familja tagħhom, f'daqqa waħda sirna partit hemm barra illi qed jitkellem, qed jipprova jgħaddi messaġġ li mhux dejjem jasal u mhux dejjem jintaqa'. Xi tfisser elezzjoni ta' kamp tal-Partit Nazzjonalista f'dan il-mument fl-istorja tal-partit? Jina li qabel xej fil-bidu ta' dan kollu jien kelli ħsieb illi qabel ma kollha niġru u semmu l-ismijiet kontat tisma' kont samt ma' sħabi wkoll. Qegħdin f'mument partikolari ħafna. Qegħdin f'mument fejn dak li aħna ħniddeċiedu llum, dak li aħna ħniddeċiedu llum ħajmarka il-mod kif il-partit jimxi fl-10-15 sena li ġejjin u l-mod allura kif il-partit jinfluwenza lill-pajjiż. Ma jien kontat isma' ejjew qabel xejn. Naraw x'inhu huma l-karatteristiċi x'għandu jkollu kap tal-Partit Nazzjonalista illum. U wara naraw l-ismijiet. Però l-proċess beda u llum qegħdin is-sitwazzjoni li qegħdin f'din il-kampanja. Din mhijiex kampanja biss tajjeb li nżommu f'moħħna biex jiġi elett, jiġi magħżul kap tal-Partit Nazzjonalista. Hija wkoll fl-istess ħin kampanja biex jiġi elett kap tal-Oppożizzjoni u kampanja biex jiġi elett Prim Ministru futur. Mela dawn it-tliet dimensjonijiet aħna importanti li nżommuhom f'moħħna it-tlieta li huma f'daqqa. Bħala elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, naturalment inti għandek l-esperjenza għaw tallem li jkollok fl-istrutturi tal-partit, jew il-mod li inti tkun segwejt għalmenu l-istrutturi tal-partit, tkun taf x'għandu jinbidel, x'm'għandux jinbidel ġej jkollok ċertu idejat. Hemmhekk taħt il-kappa ta' il-biċċek, il-kolonna ta' kap tal-Partit Nazzjonalista jiena nniżel l-affarijiet li huma interni għall-partit. L-organizzazzjoni tal-kumitati sezzjonali, il-konsilliera lokali, il-medja tal-partit, il-mod kif l-istituzzjonijiet jaħdmu fil-partit, l-istatuti, il-ferat tal-partit li jaħdmu, suppost jaħdmu l-policies daw tal-partit. L-għażad, l-istrutturi kollha. Hemmhekk hija l-viżjoni li għandu jkollu kap internament għal dak li hija l-organizzazzjoni interna. Fil-verità jiena għalmenu dik żguri għall-esperjenza li għandi f'daw il-5 snin li kontili b'mod dirett insegwi x'inhu għaddej. Jina l-uffiċċju tiegħi fit-tieni solar kien miftuħ dejjem. Miftuħ dejjem jidħol kulħadd, ġej minn fejn ġej u dak il-kandidat u dak il-kandidat ieħor, ta' dik il-biċċa u dak tal-biċċa ieħor u rajt minn kollox. Min jiġi biex jieħu gost, min jiġi biex ma jħoġ gost, min jiġi biex jiftaħ qalbu, min jiġi biex jgħidli x'qed tagħmlu ħażin u x'qed tagħmlu tajjeb. U dik it-tieni platform, dik tagħtini tarġa minn fuq stajt nosserva, stajt nara u stajt napprezza. U fil-verità hawnhekk partit politiku mhuwiex differenti minn ħafna organizzazzjonijiet oħrajn. Ikollok min jaħdem ħafna, ikollok min jaħdem ħafna u forsi ma jkunx apprezzat, ikollok min tajjeb għal ħaġa, imma b'xi mod eduh biex jagħmel xi ħaġa oħra. Allura hemmhekk għandek potenzjal qawwi li ma jistax joħroġ. Naturalment ikollok ukoll dak li tajjeb ma jkollokx. Ġifieri hemmhekk trid
deċiżjoni wkoll. Jiena ħafna drabi li jgħiduli hawn min jgħid li isma' minti tidher tant kalm, isek dejjem tkun kalm għandek lest li toħodhom id-deċiżjonijiet. Jiena propju dik il-kalma li għandi li tidher minn barra teġwi naturalment. Min jgħid li hekk ma jaranix f'nofs xi argument, żgur ma jaranix il-qorti u xi kultant mhux xi argument li jkollok. Però hija dik. Xi kultant twersaq u tajjeb u sabbat u ma tagħmel xejn. Aħjar li tkun determinat, għax dik l-istess kalma li bija inti tara xemm u x'memx, twaslek għad deċiżjonijiet. U dik hija punt ieħor li anke internament fejn rridu nieħdu deċiżjonijiet għandna noħduhom immedjatament. Hemm deċiżjonijiet li tajjeb jittieħdu, hemm deċiżjonijiet li tajjeb tittevalwa qabel ma toħodhom. Però l-importanti li toħodhom f'waqthom. U jien naħseb immedjatament kif kap jiġi elett anki hawn internament hemm deċiżjonijiet li tajjeb jittieħdu immedjatament, ħalli nibdew il-mixja kemm jista' jkun malaj. U qed nirreferi l-istrutturi kollha tal-partit u kull m'għandu x'jaqsam mal-partit. Issa hemm it-tieni dimensjoni li qed jiġi elett ukoll kap tal-oppożizzjoni. Waqt li aħna medijin f'din il-kampanja, il-gvern hemm barra li qed jigverna. Diġà rajna b'mod ċar minn dak li sar f'daw ix-xarej propju mill-elezzjoni law, illi dak li għandu f'moħħu il-gvern, dak li għandu f'moħħu l-Partit Laburista fil-gvern, u għalli f'kull opportunità jipprova mill-Malti jagħti gambetta. Jaħseb li aħna qegħdin fuq xi seq waħda, allura anke meta jippreżenta liġi, jippreżenta b'mod u mhux mod ieħor, ukoll biex jipprova jieħu l-maksimum ta' vantaġġ politiku. Issa nafu x'ġej. Għandna sfidi. U nukli qogħdu nduru mal-lewża għandna sfidi partikolari. Għamilna esperjenza fil-liġi li għadha kemm għaddiet dwar iż-żwieġ għal persuni tal-istess sess u issa ġejjin liġijiet oħrajn. Dana mhux ħabi, il-Prim Ministru qala u għamilha b'mod pubbliku. Mela aħna minn issa propju waqt li medin biex nagħmlu din l-għażla tant importanti li ħadd immarka l-partit ta' snin li ġejjin. Min issa irridu nkunu attenti wkoll għal dak li ħajstennina f'Ottubru. Irridu nkunu preparati, irridu nieħdu l-informazzjoni kollha u rridu nkunu ċerti li internament ikonna dibattitu sħiħ. Inqalaw ħafna argumenti, ħafna kwestjonijiet fuq dal-vot li kellna dan l-aħħar. Jiena lija fuq il-kwestjoni ta' għandu xi jingħata free vote jew le bħala prinċipju nimmaġna li ħadd mhu ħajjgħid illi fuq kwestjoni ta' kuxjenza m'għandux jingħata free vote. Però l-attenzjoni tiegħi tmur qabel dik. Inti tasal għal talba għal free vote jekk tkun ħoss fiċ-ċirkostanzi normali li jista' ma kienx hemm id-dibattitu li għandu jkun hemm internament. Aħna jekk inti taqra Lisa l-artiklu 2 tal-istatut tagħna jinizzel il-valuri u l-prinċipji tal-partit x'inhuma. Huwa ċar l-ispirazzjoni tagħna ta' dawk il-valuri huma valuri u prinċipji insara. Però aħna maħniex partit ta' Knisja, aħna partit politiku. U l-politika tiegħek tittamilha għal kulħadd. Huwa tajjeb u din il-pożizzjoni ta' vantaġġ li aħna għandna mhux li żommna lura qed immuttalha quddiem. Illi għaliex huma dawk il-valuri insara huma aħna ngħidulhom huma applikabbli universalment. Xi jfisser? Jfisser li jekk inti tgħidli valur bħal solidarjetà li inti tgħin u twieżen il-minu inqas fis-soċjetà. Huwa valur nisrani, però tista' tapplikah indipendentement minn bidem jemmen jew ma jemminx jew jemmen fiex jemmen. Allura, dawk l-istess valuri tagħna li għandna huma valuri li ċċallenġjaw, m'hemm xejn faċli fihom, però dan huwa l-Partit Nazzjonalista minn dejjem huma valuri li jixpronaw dibattitu u niddiskutu xi kultant anke b'emozzjoni għax huma affarijiet illi jkollok opinjonijiet qawwija law jew lem tajjeb. Ħalli huma hija diskussjoni miftuħa, diskussjoni l-aqwa tkun informata, l-aqwa li nkunu nafu x'qed ngħidu. Però mbagħad dawk l-istess valuri se jindin hemmhekk fiha b'mod hekk qawwi. L-istess valuri illi jippermettu, anzi jinkoraġġixxu, jimbuttaw dan id-dibattitu, u mbagħad ituk il-qafas
il-frame li ġo fih inti tasal il-konverġenza. Tasal biex tilħaq kompromess ta' idejat, kompromess fis-sens ta' qbil fuq punt partikolari. U dak huwa l-proċess li naħseb ħajkun forsi jista' jkun ta' challenge, imma dak huwa l-proċess li dejjem kull darba li jagħmlu il-Partit Nazzjonalista mexa l-qudiem. Kull darba li m'għamlux mexa lura jobqa' kif qiegħed. U tal-aħħar di risposta ftit twila. Mela, elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, elezzjoni ta' kap tal-Oppożizzjoni u elezzjoni ta' Prim Ministru futur, ġifieri mhux tal-persuna, il-viżjoni li jrid ikollu dan il-partit għal Malta li rridu ngħixu fiha. Fuq l-ambjent, fuq l-edukazzjoni, fuq l-ekonomija, il-mod kif għandha tiżviluppa l-ekonomija, fuq il-mod, fuq l-istil ta' ħajja li ngħixu, fuq il-mod kif inti f'ċirkostanzi fejn u din ħaġa qed narawha, dinha jisu mostru ftit li tiela, waqt li għandek setturi tal-ekonomija li żgur sejrin tajjeb, irridu ngħiduhom dawn l-affarijiet, hemm min qed jistana, hemm min mexa l-qudiem. Però għandek dik li aħna konna nsejħu la klassi medja tradizzjonali Maltija, li dejjem u dejjem kienet il-mutur tal-ekonomija tagħna, donna qed tinqasam f'żewġ setturi. Għandek biċċa żgħira minnha li telet il fuq. Waqt għandek numru kbir ta' nies illi waqt nitkellem partikolarment fejn jidħlu l-pensjonanti fi popolazzjoni li it's an aging population li qabel qatt ma kienu jagħmlu għad l-esperjenza qegħdin iħossuha diffiċli biex iżommu l-istil ta' ħajja li kienu mdorrijin fih waqt illi il-ħajja qiegħda tola. Affarijiet ta' kuljum qegħdin jolew, jekk tidħol kirjiet, ċertu realtajiet hemm barra, mela l-istess affarijiet tajbin fl-ekonomija li qed jindirizzaw numru ta' nies għandhom man naħa l-oħra tal-medalja, il-wiċċ ieħor tal-medalja, qed jikkreaw settur ieħor li għall-ewwel darba qed iħossha diffiċli biex ilaħħaq. Hemmhekk ukoll bħala parti minn din l-elezzjoni trid toħroġ viżjoni ċara għal dik it-tip ta' Malta li aħna rridu naraw fis-snin li ġejjin. Alex, ixu oħra li hija qed tissemma partikolarment f'din il-kontestazzjoni tal-kap tal-partit hija dik tal-medja tal-partit, għaliex ovvjament il-Partit Nazzjonalista għandu l-medja tiegħu, għandu diversi medja fil-fatt għax għandu t-television, ir-radio, il-gazzetta u anki l-online portal li flimkien maħħa hemm il-Facebook page li nafu wkoll din il-ġimgħa ħabbarna illi għandna l-fuq minn 100,000 like u għal daqstant hemm diversi nies li qegħdin isegwu dak li qegħdin intellaw fuq Net News. X'inhi l-viżjoni tiegħek għall-medja tal-Partit Nazzjonalista? Qed ittini l-opportunità qabel xejn biex verament minn qalbi nirringrazzja lilkom kollha. Ġifieri jekk hawn xi ħaġa u din mhux qed ngħid issa bil-Malti ħew l-elezzjoni ta' biex niftehmu Lisa, inti taf. Le, dejjem tagħmilha u kemm il-darba u jista' jkun li forsi l-kelma grazzi tal-partit mhux dejjem toħroġ kif għandha toħroġ, imma jien ili mill-ewwel esperjenza tiegħi mbagħad fl-amministrazzjoni qed nitkellmu 4-5 snin ilu. Ma neqafx ngħid li l-ħaddiema u ġew, partikolarment tal-medja li jkunu japplikaw wkoll tal-ħaddiema tal-partit, ma tagħmlu xejn inqas mill-impossibbli. Ma tagħmlu xejn inqas mill-impossibbli. Kull sfida illi jkollna jekk norganizzaw il-livell tal-produzzjoni, il-mod kif inti tkun qed timxi kontra kull kurrent biex toħroġ prodott u toħorġu tajjeb. Dak huwa frott, huwa riżultat, huwa dak li jidher minn barra tax-xogħol imprezzabbli li intkom tagħmlu. Mela għandna l-aqwa ħaġa biex nimxu l-qudiem. Għandna l-ħila, għandna l-kapaċità u għandna l-qalb tal-ħaddiema kollha. Ngħaddu momenti sbieħ, ngħaddu momenti inqas sbieħ, u ġieli jkun hemm momenti li taqbad dik il-kamera li għandu s-senjur quddiem u tkun tittollija jew idealment tittieħ xi daqtej fuq rax xi ħadd, kollha ngħaddu minnu daw iż-żminijiet. Però hawn ġew Lisa sena wara sena, rajt kompetenza, rajt ħila, rajt il-pride, u dik li inti tkun tittamel kollox sew. U rajt qalb kbira u qalb lejali, u fuq dik nistgħu nibnu. Għandna realtajiet, u jien forsi żgur jien nafhom direttament. Dak li huma realtajiet finanzjarji.
l-sfidi kienu hemm għall-partit kollu u l-medja kienet sfida partikolari. Għaliex il-medja hija ħaġa li inti dejjem trid tinvesti fiha. Sibna li kien hemm bżonn ta' investiment, hija kwistjoni ta' responsabilità kbira, inti tiġi f'sitwazzjoni fejn taf u kollox il-loġika tgħidlek u t-teknika tgħidlek u r-raġuni tgħidlek li trid tinvesti iktar. Min-naħa l-oħra l-investiment il-flus ma jiġix mis-sema. Hemm il-bżonnijiet l-oħrajn tal-partit. Tkun tifhem il-ħaddiema tal-medja li xifissru meta jgħidu għandna bżonnek u għandna bżonnek u jkollhom 100,000 raġun. Mhux dejjem, però tista' tagħmel dak li jeħtieġ li jsir. Żgur għal dak li hija medja tal-partit, naħseb dejjem hemm fejn tista' timxi l qudiem minn qabel xejn li aħna nibqgħu mexjin fuq il-pjan li għandna. Aħna semmejna anke fil-pubbliku illi bħala fuq dak li huwa l-finanzi tal-partit wara ħafna u ħafna u ħafna ħidma intensiva, wara li tħanna fiha bis-serjetà, wara li dik li ħassejna fil-bidu li kienet xi muntanja li ma sawx nissorvolawha, nibqgħu għaddejjin fuq, imma imxejna. Vera, sibna l-sfidi, però jiena tajb li nkunu ċari. Sibna dejn, sibna problemi, però sibna investiment. Sibna investiment. Fil-medja l-investiment sar, matul is-snin ta' qabilna, sar investiment qawwi, sar investiment serju. Allura kellna fuq x'nibdew, kellna sfidi kbar, però kellna almenu l-bażi fuq x'nibdew. U naħseb anke matul is-snin, matul dawn is-snin, in-nies iraw hemm barra li il-livell tal-prodott baqa' ġej il qudiem, libna għall-HD li kienet sfida partikolari, anke l-investiment tal-medja huwa ppjanat, allura tajjeb li nibqgħu għaddejjin. Jiena m'iniex it-tip li noqgħod ngħid affarijiet li huma biex jidhru sbieħ. Ejja nkunu realistiċi. Għandna pjan, il-pjan jaħseb diġà biex il-medja tibqa' jsir investiment fiha u dan huwa determinati li nibqgħu nagħmluh. Naturalment irridu naraw ukoll dak li huwa importanti għan-nies xi kultant li eżempju fuq radio u jgħidu għandna bżonn iktar programmi ta' diskussjoni. Għandna bżonn iktar programmi fejn nies ikunu jistgħu iwieġbu jew iċemplu. Daw irridu nitlu into consideration fuq il-portal partikolarment għalina huwa li anke f'daw il-momenti diffiċli wasanna għandna preżenza li qegħdin japprezzaw, allura hemmhekk we're on the right track. Irridu nibqgħu għaddejjin, nieħdu deċiżjoni li jridu jittieħdu, però b'responsabilità. Alex, fadlina bis l-aħħar 2 minuti għal daqsan xtaqt li nispiċċa bil-slogan tiegħek u tispjegalna għal xiex Partit Rebbieħ. Partit Rebbieħ għaliex kull darba li dan il-partit kien rebbieħ, anke mill-oppożizzjoni, rebaħ il-poplu Malti. Partit Rebbieħ għal-viżjoni tiegħi. Il-viżjoni tiegħi ċara. Jiena għal-hemm sejjer, dik hija determinazzjoni tiegħi u nagħmlu kull ma jinħtieġ li nagħmlu biex aħna naslu f'sitwazzjoni fejn mill-ġdid. Bir-rebħ tal-partit l-ewwel nett Partit Rebbieħ għaliex jerbaħ il-partitarju. Jerbaħ il-partitarju, jerbaħ il-partit. Jerbaħ il-partit, jerbaħ il-pajjiż. Dejjem kien hekk, ħaniġi lura s-sentenza li ngħatajtek qabel. Dejjem kien hekk, għad jista' jkun hekk, jiena determinat, jiena u sħabi kollha determinati li ħajkun hekk u jiena m'għandi l-ebda dubju ta' xejn li bl-għajnuna ta' kulħadd, bl-involviment ta' kulħadd, f'partit maqut, partit li jaraf ikollu ir-rispett ta' kulħadd, jasal għar-rebħ u dak ir-rebħ jasal direttament għar-rebħ tal-pajjiż kollu. Alex Periċi-Kalaxxona, grazzi ħafna tal-li kont magħna, ovvjament awguri għal din l-isfida li għandek, bla dubju ta' xejn li ikonna l-opportunità li nerġa' jkollna intervista oħra fil-ġimgħat li ġejjin.